Insellmilkom u nistedinkom għat 33 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Propju fil-bidu tal-pontifikat tiegħu, il-Papa kien tagħna eżortazzjoni apostolika fuq il-ferħ tal-Vanġelu u fakkarna realtà illi semmit kemm il-darba fil-Konċilju Vatikan II li aħna l-koll magħżula mill-mulej bis-saħħa tal-mamudija tagħna biex inxandru il-ġmiel tal-Vanġelu. Bħala background tal-Vanġelu tal-lum għandna qari interessanti meħud mill-ktieb tal-profeta Amos illi jiġi sfidat biex ma jkomplix bil-missjoni profetika tiegħu. U Amos iwieġeb illi huwa profeta għax għażlu u bagħtu Alla u għalhekk għandu jwettaq il-missjoni tiegħu. Dan iservi ta' sfond tal-Vanġelu skont San Mark, l-Evanġelista jfakkarna illi Ġesu għażel it-12 u bagħthom tnejn biex ikomplu il-missjoni tiegħu. Kemm hija qawwija il-kelma ta' Ġesu tom is-seta fuq l-ispirti imnitsa, jiġifieri bagħthom mhux biss jippritkaw il-bxara tajba, imma tom is-seta fuq il-ħażen u anki fuq l-ispirti il-ħżiena. Ħeġġiġhom biex ma jieħdu xejn magħhom, biex imorru fiduċja kbira fil-preżenza ta' Ġesu u bil-qawwa tal-Ispirtu illi kellu jmexxi il-missjoni tagħhom ta' xandir tal-bxara tajba. Stedinhom jidħlu kull imkien, anki jekk spiss kellhom jiltaqgħu ma' oppożizzjoni. Tom is-seta illi ifejqu il-morda. Meta nisimgħu din dan il-kliem ta' Ġesu nindunaw illi Ġesu sejjaħ l-12 biex ikomplu il-missjoni tiegħu fuq l-art. Juru l-ġmiel tal-imħabba tal-missier għall-bnedmin. Missier li kapaċi jimlina bil-qawwa kontra l-ħażen, missier li jixtieq il-ferħ tagħna, is-saħħa tagħna. Missier li jixtieq illi fi Kristu allura insibu l-iskop ta' ħajjitna. Vanġelu sabiħ immens illi juri mhux biss il-missjoni ta' 12, ma nerġa' ngħid kif ifakkarna l-Papa Franġisku, ifakkarna li aħna li ġejna magħmda li sirna ta' Kristu, li aħna dixxipli tal-mulej, illi nisimgħu kelmtu, illi nħallu l-mulej jiffurmana fil-valuri tal-ġmiel tal-Vanġelu, aħna msejħin naqsmu ma' ħadd ieħor dan il-ġmiel. Tiġini f'moħħi kelma ta' San Franġisk illi spiss jużaw ukoll il-Papa Franġisku. Msejħin biex insejħu il-Vanġelu bil-ħajja tagħna u fejn meħtieġ anki bil-kelma tagħna. Jalla l-Ispirtu Santu li rċevejna fil-Mamudija u li għamilna dixxipli ta' Ġesu mhux biss laqqamna fil-Vanġelu, imma jixprunana biex dan il-Vanġelu bla biża' ta' xejn minkejja l-oppożizzjoni inxandruh bis-sempliċità imma anki bil-ferħ. Insemmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.